Ġi moħra fuq replay, ġi moħra ta' top 5, ġabra ta' klassifiċi insoliti marbuta mal-futbol Malti. Illum top 5 tal-aqwa ħames suċċessi rari ta' klabbs żgħar. Dawn huma timijiet li s-suċċess tagħhom baqa' nfakar fil-futbol Malti. Dan għaliex il-klabb tagħhom rari jew qatt rebaħ trofew fl-ogħla livell tal-futbol domestiku. Fil-ħames post. Insibu żewġ timijiet minn perjodi għal kollox differenti. It-tnejn li huma rebħu l-FA Trophy darba. Qed nirreferi għal Melita, rebbieħa ta' din il-kompetizzjoni fl-1939. U Gżira United li rebħu t-tieni l-aktar kompetizzjoni prestiġjuża fl-1973. Sal-lum hemm erba' klabbs li rebħu l-FA Trophy darba u Melita u Gżira huma tnejn minnhom. Sitt snin wara li twaqqaf il-klabb tal-Melita, dawn telaw fil-finali tal-FA Trophy u sorprendew lil kulħadd b'rebħa terba b'xej kontra Slima Wanderers. Sena wara, l-istess żewġ timijiet reġgħu telaw final tal-istess kompetizzjoni. Din id-darba iżda kienu Slima li rebħu dan it-trofew b'rebħa ta' 3-2. Dakinhar Melita spiċċaw jilagħbu b'disa' players minħabba injuries. U r-regolamenti dak iż-żmien ma kinux jippermettu li jsiru sostituzzjonijiet. Sussegwentament, il-finali tal-1940 kienet l-aħħar waħda qabel l-Italja ddikjarat gwerra kontra r-Renju Unit u l-futbol fl-Stadium tal-Gżira kellu jieqaf. Gżira United rebħu din il-kompetizzjoni darba. Fl-1973 erbu l-Birkirkara 2-2 fil-ħin barrani b'gowls ta' Carvana u Skembri. Dan tal-aħħar missier il-plejer internazzjonali Malti Andrew Skembri. Din kienet l-ewwel darba li dawn iż-żewġ klabbs telgħu f'din il-finali u għalhekk l-aspettattiva tal-partitarji kienet bil-wisq kbira. Il-Gżirjani rebħu din il-kompetizzjoni f'darhom f'dak li sal-lum għadu l-uniku trofew li qatt rebħu fl-ogħla livell tal-futbol Malti. Fir-raba' post. Insibu kampjonat mirbuħ minn St. George's kważi 100 sena ilu. Preċiżament fl-1917, dan kien l-ewwel u l-uniku trofew kbir li qatt rebaħ dan il-klabb minn Bormla. F'dak l-istaġun storiku, St. George's kienu għamlu d-dabbel, meta rebħu wkoll il-finali tal-kompetizzjoni knockout. Sa dak iż-żmien, il-kompetizzjoni ma kienx għadha tissejjaħ FA Trophy. Il-moħħ wara dawn iż-żewġ suċċessi kien il-Captain Bormlis Emmanuel Balolu Buzuttil, l-unika Captain ta' St. George's li sal-lum refa' trofew ta' Champions ta' Malta. So show me family. Fit-tielet post, insibu t-tim ta' żuriq ta' snin 80. Dan it-tim telgħa tliet darbiet infila fil-finali tal-FA Trophy u rebaħ finali minnhom. Fl-1984, żuriq labu għall-ewwel darba fil-finali ta' din il-kompetizzjoni kontra Hamrun Spartans. Kienu tilfu replay wieħed b'xej wara li fl-ewwel partita spiċċaw drop ta' b'xej b'xej. Iżda, sena wara, żuriq kitbu jisimhom bitri tad-deb fl-istorja tal-futbol Malti. Kienu pattew b'rebħa ta' 2-1 kontra Valletta fil-ħin barrani. Jgħidu li dan l-aqwa tim li qatt kellhom żurriq fl-istorja bi plejers ta' isem u kwalità, bħal fil-każ ta' Taljan Adelmo Paris, ex-plejer ta' Bologna, il-Mibki Mario Skembri, kif ukoll Anthony Falzon, Pierre Brincat, Anthony Bonnici u oħrajn. Sena wara ż-żurriq reġgħu telgħu fil-finali tal-FA Trophy. Għal darba oħra kontra avversarji differenti, din id-darba Rabat Ajax. Għal Magpies din kienet l-ewwel finali tagħhom u dakinhar kienu first time lucky b'rebħa ta' 2-2. Ma jistax jonqos li f'din il-klassifika ta' suċċessi minn timijiet żgħar ma ninkludux ir-raħal pittoresk ta' Marsa Xlokk. Fit-tieni post? Ir-reb tal-kampjonat Premier fl-2006-2007. Dak iż-żmien Marsa Xlokk kienu mmexxija minn Viktor Xrieħa. U meta tqis kollox, dan kien suċċess kbir fil-futbol modern. Xrieħa kien ħal presidenza ta' dan il-klabb mit-tielet diviżjoni u baqa' sakemm rebaħ promozzjoni wara l-oħra biex wasal għall-ogħla diviżjoni tal-futbol Malti. Xrieħa ma waqafx hawn u ra kif għamel biex kompla nvesta f'dan it-tim. Ġab l-aqwa players possibbli sakemm rebaħ l-ewwel kampjonat Premier fl-istorja ta' Marsa Xlokk. Viktor irnexxielu. Biċċa xogħol li daret impossibbli saret realtà wara tant impenn. Dakinhar kien ilef sfida mhux faċli ta' rival Robert Arrigo, President ta' Slima Wanderers. Sentej qabel dan is-suċċess, Marsa Xlokk kienu resqu viċin li jirbħu l-ewwel unur meta telgħu final tal-FA Trophy kontra appuntu Slima. Kienu fallew, imma kif għedtilkom pattew bir-reb tal-kampjonat Premier f'Mejju tal-2007. L-ewwel post ta' din il-klassifika biex xieraq niddedikawh li Rabat Ajax. Rebbieħa ta' żewġ kampjonati konsekutivi lura fis-snin 80. Wara era twila dominata mis-soliti klabbs, Rabat għamlu 4 snin jisfidaw fl-ogħla livell tal-futbol Malti.
kienu rebħu l-promozzjoni għall-ewwel divizzjoni fl-1982 b'tim kompost minn plejers ta' esperjenza u talent żgħar. Insemmi fost l-oħrajn lill-Karmel Buzuttil, Edmond Caruana, Ronald Cherry u Charlie Cherry. Wieħed ma jistax jinsa wkoll lill-barranin Filipov u Megronje, taħt it-tmexxija tal-coach Joe Celia. Il-kritiċi tal-futbol Malti kienu qed ibassru li Rabat se jagħmlu ħoss. U hekk ġara, fl-ewwel staġun tagħhom fl-ogħla diviżjoni, il-Magpies spiċċaw it-tieni bl-istess ammont ta' punti ta' Valletta. Hamrun Spartans kienu rebħu dak il-kampjonat. Sena wara Valletta saru Champions u Rabat rebgħu jispiċċaw it-tieni fl-ewwel diviżjoni. U kif jgħid il-Malti fuq tlieta toqgħod il-Borma. Mat-tielet staġun tagħhom fl-ogħla diviżjoni, Rabat saru Champions ta' Malta. Rebħu wkoll is-Super Cup għall-ewwel darba. Huma rebgħu jirrepotew dan is-suċċess sena wara biex rebħu l-kampjonat sentif u xurxin. Iżda mhux biss. Għaliex fl-istaġun 1985-86 huma rebħu saħansitra trofi u għal darb'oħra is-Super Cup. Ta' bil-ħaq staġun glorjużu u uniku. Iżda malajr sar ħorma kera għal kull supporter rabti. Fl-istaġun ta' wara, kontra kull mistenni, Rabat spiċċaw relegati għat-tieni diviżjoni. Din kienet okkażjoni rari fil-futbol Malti li ċ-Champions mhux talli ma ddefendewx b'suċċess it-titlu li rebħu l-istaġun ta' qabel. Iżda kienu saħansitra relegati. Għalkemm fis-snin ta' wara Rabat rebħu promozzjoni fl-ogħla diviżjoni tant li sal-lum għadhom jilagħbu fil-kampjonat Premier huma qatt ma reġgħu daqgħu s-suċċess ta' snin 80. Il-ġimgħa d-dieħla servizz ieħor top 5 bi klassifika oħra insolita. Għandek xi idea differenti? Iktbilna fuq Facebook, tibqax lura.